barra t-bissima li jkollok fuq fommok, jena xej ma qed inħossni komdu li bil-forsi li tnieħu dit-titqiba fl-aktar post tenru u intim. Sakemm tiddeċiedi li tidra it-Tingiża, il-weġa tibqa' tħossa. Jien naħseb li jktar ndum inħossa skemm iddum it-tieli in-ners vassallo. X'idmejja enerġija ta' xejn. Saħħa ngergel ma tfadalli. Jimporta id-dur. Ipprova dur waħdek, ċensejnu mhux qiegħed biex jgħinni. Fimtek jien. Issa. Iva ħaffef. Ħana jlek kemm nikxfu parti żgħira biss, tajjeb? Min ista' nweġġak? Min tista' tħosta? Kemm taġġibu int taf, weġġajtek? Ixtieqek iżżomm quddiem għajnejk ta' sur porċ, illi miegħek saru ċerti preferenzi. Illek hawn tliet ġimgħat qabel il-ftuħ uffiċjali ta' dan l-isptar. Allura dan xi abbuż jew? Teżisti kelma aħjar minn hekk, sur porċ. Fimtek jien. Għall-inqas. Xi forma ta' nepotiżmu x'tassew. Biex nibqa' nħoss it-Tingiż li qed tagħmel li ċerta nies li ma tifhem f'xejn li tagħmel titqib qed ittaqqa' bott tal-ħalib. Nepotiżmu dak ħej? Hekk tinħass l-affari taf. Meta wieħed iqis illi inti insertajt sekond kuġin mal-professur Bonello u U x'iżjed, Barra minn hekk, aħna ridna nikkonċentraw aktar fuq il-kwalità milli fuq il-kwantità. F'numru ta' sodot bħalma hawn f'dan l-isptar żgħir privat San Valentino ifisser aktar serjetà, aktar konċentrazzjoni u aktar attenzjoni fuq il-pazjenti tagħna. U hawnhekk nixtieq illi nkun xi ftit aktar ċar. Id-dirigenti tagħna jisħu illi jekk pazjent jidħol hawn ġew għall-kura ngħidu aħna bi brim ħafif żaqqu, ta' m'għandux joħroġ minn hawnhekk akkumpanjat minn werrieta lejla addolorata u naturalment dawn joqogħdu jgħoddu is-sem illi ħalla l-vittma. F'kelma waħda, il-kelma illi it-trab jgħatti l-iżbalji tat-tobba hawnhekk m'għandha tintqal ħaġa oħra. Irrid nassigura lil kulħadd li dan l-isptar se jitmexxa bl-akbar serjetà u bl-akbar motivazzjoni. Dejjem jitmexxa fuq bażi u karatteristiċi għal kollox Maltin, kemm f'dak li hu ikel, kemm dak li huma użanzi, kif ukoll l-identità Maltija. Il-ferħ Malti irid jinħass il-ħin kollu, iħuf u jdur madwar il-klijenti tagħna. Ejja ħatinżel daqsxejn. Il-papoċ. Il-papoċ ħsinni u lek daqxejn. Għadu ma nixifx, ta' sara jkun lest nituħulek. Ara tweġġa. Bil-mod. Tajjebek? Tajjeb. Mela, l-importanti hu li inti tobdi u toqgħod għal dak kollu li jgħidulek it-tobba. U jekk jgħidulek biex toqgħod rasek l-isfel għandek tobdi. Jien naqbel miegħek nirs. Ma il-ħaġa li donnu kulħadd li tiġi jesperimenta fuqi, din mi toġobni xejn. Kulħadd qisu jrid jipprova. Anke l-kok fuq l-ikel. Kollu jsaqsini kif inhu ma msarnek. Qisu qed isaqsi kif inhu tal-familja. X'affarijiet daw. Imma Sur Borċ, għandek iżomm quddiem għajnek li hawn ġew kulħadd ġdid. Ġdid fis-sens f'dawk li huma atteġġamenti u metodi. Tfakkarnix, Ners, tfakkarnix! L-aktar ta' ċens. Xi tgħidli dwar l-istaff ta' dan l-isptar il-ġdid? Aħna jidrilna li l-istaff ta' żewġ tobba u professur huma biżżejjed biex jilqgħu għal-ħtiġijiet tal-klijenti tagħna. Sintendi dana jekk ma jinqarax il-bżonn illi jkollna bżonn nużaw il-kurituri f'każ li tinqala xi epidemija. Xi ħadd minnkom ukoll staqsini x'sa jkun il-motto ta' dan l-isptar. Faċli nweġġibha din id-domanda. Il-motto prinċipali sa jkun fejqan bid-bissin.
ħadda. Grazie. X'aħna naqraw sabiħ sul porċ? Għaw il-rapport dwar il-ftuħ uffiċjali tal-isptar li sar jumejn ilu. Ġabuh? Ivi, għaw il-diskors tad-direttur ġenerali u koll, birritrat kollox. Isma, setaw ġabuni li tal-anqas bħala l-ewwel vittma. Klient. Vittma. Tal-axħar ikla li kilt qabel ġejta hawnhekk. Insomma, xem ġdid ners. Kikolli ngħid ġejta hawnhekk biex idderi li xi ftit. Naqta rasi, Bilħaq kont sa ninsa. Għandu jerġa' jiġi invistak. Dr. Leone Trapani. Kif jidħol ħajbqa' ġej dritt fuq. Il-prof Paul Bonello. Jien Paul. Skużani. Nista' inkun naf għalfejn ġejt titħakkek mija hawn ukoll. Isma' jien nixtieq inkun naf taf kif il-mara tal-professur Paul Bonello trid titlob permess biex tiġi fl-uffiċċju tiegħek. Sempliċi ruħi. Għaliex jiena minix impjegat ma' bejben, għax il-proċedura tapplika għal kulħadd l-istess. U nista' nkun naf għalfejn din l-urġenza kollha meta sasija ilu konna qegħdin nilagħbu ta' Romeo u Giulietta fuq is-sodda. Il-brunta ħalili u tqanżieħ sfurzat li bihom ħaddantni min. Soltu. Paċenzja la min ix-xirambo. Sirt naf ta' min Iners Vassallo Paul. Skoperta interessanti ħafna. U interessanti tkun taf ukoll li kienet ili żammitni waqt li kont qed nirkeb il-lift pupu tiegħi. Imma dik il-proċedura ruħi qalbi. Fimtek. Ma fimx. Fimtek. Arħa ngħidlek x'tagħmel. Oħroġ barra mill-isptar, idħol fil-kar u ibqa' sejra fil-kampanja tal-Girgenti. Imbagħad meta tgħaddilek il-fawra. Irġgħu d-dar u tilab bil-kompjuter finta fassal libsa. Jekk tweddi li fl-uffiċċju tiegħek mhu ser jidħol ħadd, narbel il-proposta. Imma dwar jekk għandix nemnek jew le, dik ħaġa oħra taf. Ħadd mhu se jidħol hawn ġew. Naċċertak illi lanqas Ġovan li s-soltu jġib li kikratatte għadu ma daħal hawn ġew. Ġovan jekk ma tafx huwa wieħed minn dawk li jiġi u minn kollox. Issa ruħi qalbi, għamil li pjaċir, muru ħallini, għax għandi pataflun deċiżjoni jieċni, ħoda l-ħodu. Kollox sew, għallejtek ħanini. Bil-mod, bonġu. Oddok tajjart niċensi. Għandek raġun ġej sparatu. Da x'kien tart illum? U għalix kien hemm ħabta bejn żewġ karozzi u l-pulizija għaddewna minn triq oħra. Xaffariet daw jien aktar minn maġġel u dan dejjem tiġina ħażina għax jiena dejjem għaddej u għawti tkun dejjem għaddej sewwa. Jien minix bneda billi noqgħod bidejja fuq zaqqi ma nagħmel xejn. Ma nafx, inti anke meta tmut, minn tista' tħallhom ipoġġulek id-dejk fuq żaqlek mhux vera. Sekondek xax taħseb taf għax jiena m'għandix kwiet li nkollu għaddej tantu hekk malli nispiċċa minn hawn se nibqa' sejrant waħda għax qed inċekk x'kien fiċ-ċina xi ħaġa. Vittma tal-part-time. X'għandek inti? Xej, kellimtek fuq il-pazjent Borġ. Kif sebaħ bil-ħatajjeb? Ferm aħjar mis-soltu. Fil-fatt ipprova jagħmel żewġ passi u niżel mis-solta. Dak sinjal tajjeb li il-kura li qegħdin nagħtuh qiegħda taħdem vera. Daqshekk u ċensilu. Fil-fatt il-professur Leone Trapani se jagħmel vista dal-għodu. Dal-għodu? Eżatt kif jidħol qal. Alla ħjera ma nippreparaħulu għax dak iktar mufiet jitħassas minn kollox isu waħda l-kbira nistgħu. Xejn issa inqaxxallu waħda l-leħja tajba, nagħtih ħasla papa li kif naf jien, l-lesti u l-xkub miema biex jaraf. Ismani, basta teħendiljak kif suppost. Neħendiljak. Taf kemm muqans ħadak. Kif naf jien u tlaqtek għax qiegħed Bil-mod.
Stenna ftit, Mrs. Bonello. Imma, permettili, ta' jina jgħatna ti servizz mediku għawnek, mux servizz ta' detektiv privat. Jiena kullu ma staqsejtek kien biss. Jekk il-professur Paul Bonello u wix ġo postu. Mela le, ċempillu tkun taf. Ek taħseb kissirtu l-mobile li prova u ma jweġibx? Allura, se tgħidli. Minna unu ftit ieħor iva, mela le, nkun naf jekk hux postu jew le. Risposta xotta wis għal mart professur. Skużani, Mrs. Id-dispeċini, se kolli naqta xan ħafna x'namel. Iva, darbohra sib informazzjoni, source ta' informazzjoni ferm aktar komuni minn sempliċi kariga ta' infermier. Grazzi u saħħa. Għaddi. Bonġu, sur professur. Bonġum ċaflas. Skużi, batterija baxxa l-lum. Min ġabli, min ritte ġibtlu kafe. Bifxul l-prof. Mela, id-deċidejt li tagħti banju l-qiegħ tal-kikra. Tiskanta stħajilt niqisni wieħed minn dawk ta' ċirklu nipprova nibbilanċa biex forsi ma noħodix minn tuli fil-korodu. Ma fejiex ċajta din. Kont taqta figura ħjalli kieku fil-plattina ġibt li papra. Motto tagħna nżommu tbissima fuq xoftejna ma jfissirx li għandna ngħaddu mill-kurituri nisfnu bil-kikri tat-te f'idejna. Dejtu li tajjeb il-ġurnata jentu dik. Inti kont miexi rasek l-isfel bil-fors. Għandek raġun, għax għaddi ma tlekx li noġej bil-kikra fejdi fil-korotur, ħabat ma ċensu l-infermier. Terribli. Nfxiet xen rajtu ġej miħaj fl-istess korotur. Ma niskantax, Giovan. Propjament tu ħabat miħaj. Terġa? Kull mal-ħaq rajt kienet figura li daret għal-fuqi, dak kollox. Nista' nimmaġina, imma ra, m'hemmx għalfejn tkompli telabora fuq hekk. Mela xinu? Konsert naf li jommi mill-plattina kienet tħobti xorbutte meta kienet għadha tifla. Għandek tkun taf illi fi żmien il-ħaġar kienu jixorbuh minn biqja tal-ġebel. Ekket nifmek sewa tidnimmur nġiblek kek roħrajn. Sa fl-aħħar indunajt illi jiena min issen jieħu it-tem il-plattina kif kienet tagħmel ommuh meta kienet żejra. U jienu ġejbija nevita li ngħaddi minn nofs. Speċjalment meta tkun għaddej minn qudiem l-uffiċċju kliniku ta' Dr. Leone. Bħalissa. Yes, għaddi. Xsibt ħażin, profs. Nuqqas ta' ċirkolazzjoni skont ir-riżultati tad-demm li ħadnilu. Kem Gerger saqal li xjenza medika nħolqot biex tiżvinar. Mhux inti tajt int? Skont Dr. Briffa fwit maħmux kol mandu l-pazjent borġ. U telqa. Isma' skużi, profs, ta' mal dan hemm minn meta il-fattigi saru jipparteċipaw fi skambji ta' idejat mediċi xkull waħda. Minn dakinhar li l-amministrazzjoni impjegat lil Giovanni. Għandu mib, illi maħnix nitkelmu fuq il-ħasil tal-warrani. Din bil-qarper ta' Dr. Briffa. Giovan, naħseb aħjar tmur tara jekk dawk il-patelli l-ġodda waslux. Jekk ma nisbaljax, rajtom deħlem bihom. Fil-moti! Daċċanni mal. Itli li għat? Għadhom kif daħlu bihom fil-ċina, issa. Jien nistammur, profs. Giovan, naħseb aħjar tmur tara jekk waslux biex ma nkunx noħolqu aktar konfużjoni. X'kienet l-aħħar ordni bħalissa? Il-patelli, Giovanni, il-patelli! Eklek tmur tara jekk waslux la min kellu jarawhom dawn l-affarijiet. Naqqas li s-sorvelja l-wasla tagħhom. Iva, stenna ftit, ara, prof, stenna ftit. Dik il-kelma żgur li m'hawnx loka bħalissa. Immaġina ftit, tisma' li l-patelli baqgħu deħlin dritt fil-kċina tal-isptar. Bar li krejat konfużjoni per eċċellenza. Imma jiena ma nistax nifhem. Kif dawn it-tliet ġimgħat kemm ilu jiffunzjona dan l-isptar? Ma tiġri xita sejda ma waqt għall-ieħor.
ċensu, żgur ma jistax ma jgħidx bħalna? Iva, li kiku ġitkom il-kurzita li tistaqsu nġġejt namelaw, kontu tkunu tafu illi il-patelli waslu kif għattilkom u waslu skont l-specifications illi tajtom jena. Zar u kbar. U ta' naqs medja wkoll, profs. Interessanti d-diskussjoni. Għax, naturalment, doktor Trapani jgħat jgħid fuq innaħa tisfel tal-pazjent tal-lix huwa jaf illi dana tfal. ċens, din hija mistoqsija assurda u osservazzjoni li timplika intenzjonijiet personali. Naħseb aħjar nieqfu hawn għax mid-dera ġejjin batti bekki tas-soltu. Ejva, ħjar. Le, int muret lek dak l-għandek tagħmel. Naħseb aħjar immorru, sinjuri. Kollu sew, profs. Daw xaffariet huma. Da kif ma ħadd fis-sodda. Da din. Ix, għafek mal. Ners vassallo. Santanti, sibuli, ners vassallo, ejja, ħasra. Ma fejjix, għafek seta ma. Sejjaħt li doktor Briffa. Iskur, sejjaħtlek, mela, le? Ara nafxi trid. Insejt jew kellha tlif xi ħaġa. Ngħidu aħna fejna. In-nuċċalijiet, iċ-ċifet tal-karozza, insejt ix-xirjat tas-supermarket, il-briefcase, x'insejt? Tajt jaqgħu insejt xi ħaġa? Le, lejt ħafna enerġija fit-diskors vojt, nerz vassallo. Mela x'insejt? Xinsejt? Xġara mux xinsejt em. Maħġa, il-klienti għal-ponċ mux postu sodda hojta. Tista tajd li fejn mar jalmelu neħi minn nofs il-bżonniet personali ħabba l-assenza tal-patelli. Mar jiġġogja, ma l-infermier ġensinu. Kif? Jiġġokja ma ġensu l-infermier. Nerz vassallo, inti ma tafx li l-klient bord suppost qiegħed taħt il-fris. Fisħana, mruħ, moti, saruħommu u msaħħan daqs tarbija ta' 8 tiem. Zawajta tajt, ma nħossni nervus u najt tajba u talillu. ċejt biex nintbista l-pazjenti għaj, borġ u xinsi. Sodda bojta! Naturalment, kienem x'intelligentissimu illi ta' ordni opposta ta' dak li tajdienu xasew. Għara senajdlek. Ifim minni sewx senajdlek. Irridek. Propjament ċirritna. ċentajd li nejqaf ċens. Kif qiegħed tħossok? Jisni l-ħmar ta' s-senja. U le, fiżikament ġifieri buli kif inti? Għet nħoss qalbi ħeġa minn ġo ġismi. Le ma jaqbilx ma lajja l-Awstrija. Mux tmut li waqgħod. Da żgur. U hemm bżonn iddaħħalha f'moħħok Pamela darba għal dejjem li din nijal ta' fissazzjoni li għandek tiġġildilha. Ejva, l-imħabba fissazzjoni saret għalik issa x'Romeo fik. Dik ejra mhux imħabba u l-ejra hija marda li trid tiġġildilha. Proset, hej, taf kemm taf. Pamela ruħi għandi ħafna x'nagħmel m'għandix moħħ klim vojt. Iva, naf li għandek x'tagħmel u mela. U isma' ħaġa oħra taf. Ma nafx mejna kont tippretendi li kif impoġġi bil-qiegħda torna biex iġibulek ikrazell. Iżda ngħidlek taf, qed nipprova nfittex raġuni għal din l-attitudni tiegħek. Sempliċi ruħi. Għax hawnhekk mhix titotla jew kafetterija, iżda l-uffiċċju prinċipali tal-professur Paul Bonello. U ħaġa oħra. Mela l-arja tal-Girgenti moġbitekx biġġejt hawnhekk daqshekk malajr? U għax ħanini, jiena qisni ras maqtuwa meta nkun minn għajrek. Kif kont jiena minn dakinhar ta' żlieg. Rrid ngħid. L-arja tal-Girgenti suppost kellha tiftaħlek l-aptit. Skur, mela ismani, taf ħalli ngħidlek. Mela kif wasal, taf, dejt tiġri wara l-rempuċ. Imbagħad infexxek tiġri wara l-friflet. Waqt li qatt tinnemes il-gremxu. Tajċ kelli kustajtom minn hemm suri lura minn bejn ix-qoq ta' sejjien. Pamela ruħi m'għandix moħħ klim vojt. Le, ux. Sal il-ħin. Iva, naf, għandek x'tagħmel. Trid tmur tagħti lecture fuq kif taħdem il-qalb. Le, sejjer nżur il-pazjenti tiegħi. Nafx ma safejna fjena, pazjent wieħed bissa tantkom, Barra dak il-wieħed li taf bieħa u pazjenti oħrajn li jilbsu il-ġagaga flok piġama.
Ejja, ħalli tara, il-bożollot tal-inħolqot mi wieħed li jħobb jiżżeglek bil-ġagaga. Mara. Jena ma nistax nifhem xi kwalità ta' kura ejdi. Xi ħaġa normali illi l-pazjenti ma jifmux il-kura li aħna nagħtuhom. Ma nista' nifhem xejn. Ix-xotta Lara, ix-xotta. Ħana raftit il-pols issa. Aw, qiegħed ħabba tajjeb normali. Ġifieri qiegħed sewwa? Ejwa tajjeb qiegħed. Mela tlaqt jien! Ejja law, xitlaħ, ejja law, ejja law. Nirringrazzjawk tal-kafe Giovanni, imma għal tal-prof sal-lum. Wiva, u ġej. Dan tijak sul professur. Isma prof, tassew tinħossuna kuntenti qed nitkellem għannom ta' sħabi, taf illi illum onorajtna bil-preżenza tiegħek. U dan għamiltu biex inkun naf dwar il-praspura tal-bieraħ, ċens. U jiena wkoll għandi kurzita. U int issa ġejt biskuża. Allura. Jaħx fikom intom imnisa. Isimaw, mux nirżvas għall-lobis, tafux. Naturalment intu kol doktor Lejona tkun tafu. Jena koll, anzi, iktar minnkom kollha, għaliex jena kont involut fid-deffa direttament, tafux. Mela jien xkont, ġiet injorata, l-ordni li tajt jien, profs, l-ordni li tajt jien, l-klient huwa nofs ir-responsabilità tal-kura qed bidejja, profs. Nistgħu ngħidu dak li kellna ngħidu qabel il-kafe jiksħilna silġ. Min se jibda? Nibda jien. ċajta ta' bla ċensura. Laqlu. Li ma jimmurx. Jisimak xaħad dimonju. L-iktar jekk ikun immers Pamela Bonello wara bit tal-kanċet tissemma. Nejt, mux tab xejn tiġu taħduħ waħedkom hawn it-te. Għaw kulħadd jgħaddi boxlu prof, sab. Jarblu l-ek saliċken sufa mżewqa. Ma tantx qed tagħmlu la qalb nerġa' niġi nieħu l-kafe magħkom. Ebda ċens. Għandi nassumi li mill-bidu prof, sux. Isintendi, inkella ma jkunux jistgħu jsiru l-korrezzjonijiet meħtieġa, mhix hekk? Melara, ħanibda jien. Jissejħu ix-xhieda. Ma nkomplux nitkesħu. Kwistjoni ta' nuqqas ta' edukazzjoni, profs. U inti terġax tinterrompi, doktor. Kompri, doktor Leone. Grazzi, prof, smela. Jena qarbilt sewwa l-kas tal-ex-pazjent Borċ u deċidejt li nbiddillu il-kura minn dik medika Għal dik terapeutika. terapeutika ċens, proset. Allora xamilt, għatt lil-ċensu biex inizzel il-pazjent Borċ fil-bitħa tal-isptar u joqgħod idawru kemm jiflaħ sabiex jaċċelleralu, x'jaċċellera ners? Iċ-ċirkolazzjoni. Grazzi Nes. Jaċċelleralu iċ-ċirkolazzjoni ta' demmu kemm jiflaħ. U ċensu feme. Flok idawwar kemm jiflaħ lil-pazjent? Indawru skont kemm niflaħjien. U mal-induna illi dak normali. U li kull ma kellu kien as. Għabat it-triq id-dritta ta' qoddim l-isptar, profs. Tela jiġri kemm jiflaħ u jien niġri warajk. Sewa ħsibt profs. ġoja, ħsibt ħażin. Allura, x'aħna nqraw sabiħ, ħsibt ħażin, profs. Skont l-eżam... Ek taħseb odni kissirtu l-molba. ċensu, żgur ma jistax ma jgħidx bħalna, u xek, ċens? Jiena ċensu. Okay. Sorry. Fej koplu. Tassaristi. Dija, jgħamil.